X'passi se jieħu Simon Busuttil issa li ħarġet il-verità dwar ir-relazzjoni li Beppe Fenekadami kellu mal-familja Gaffarena? Din il-mistoqsija għamilha l-Prim Ministru Joseph Muscat waqt intervent telefoniku fuq One Radio. Il-Prim Ministru qal li dawn l-iżviluppi huma l-prova ta' Simon Busuttil. U nittama il-verità toħroġ. Dak li qed jiġri f'dan kollu huwa issa testa Simon Busuttil. Il-paroli tok isċib. Ħajjieħu passi kontra Beppe Fenekadami li gideb pubblikament meta qal ħaġa u issa l-fatti qegħdin igidbuh dak huwa it-test veru jew ħajaħrab kif ħarab meta gideb huwa stess. L-istess trid toħroġ il-verità dwar ir-rabta bejn l-eks segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Joe Saliba u d-Deputat Nazzjonalista Joe Cassar ma' Gaffarena. Intant il-Prim Ministru Joseph Muscat tkellem ukoll dwar il-Gżira Awċija, partikolarment għal fatt li wara 20 sena il-Gżira Awċija rat investiment barrani, il-ftuħ tal-fera tal-kumpanija arrestu, investiment li se joħloq 100 impjieg ġdid f'Għawdex. Semma t-trailer tal-film By the Sea li se jsarraf l-akbar reklam għal Gżira Awċija. Sa din il-ġimgħa ħareġ dan l-ewwel trailer u diġà nistgħu naraw kif nistgħu nużaw dan il-film biex nippromovu lil Għawdex madwar id-dinja. Ħajkun l-ikbar reklam illi Għawdex qatt kellu fl-istorja kollha tiegħu. Issa f'miljuni ta' sinemas madwar id-dinja, f'miljuni ta' djar ta' nies li ħaraw dan il-film, Għawdex ħajidħol direttament. Joseph Muscat irrefera għas-suċċess li qed jikseb pajjiżna, partikolarment f'setturi li l-oppożizzjoni dejjem kienet negattiva dwarhom. Elenka fuq il-fatt fundamentali li l-ekonomija ta' pajjiżna ilha aktar li qed tikber fl-Ewropa filwaqt li għandu l-inqas rata ta' qatt irreġistrata fl-istorja. Tkellem dwar il-qasam tal-enerġija, fakkar kif il-konsumatur qed igawdi minn roħs fil-kontijiet tal-enerġija, minn stabilità u prezzijiet tal-petrol u d-diesel li huma inqas mill-medja Ewropea. Dan fil-waqt li l-ħidma tibqa' għaddejja biex tissaħħaħ l-infrastruttura fl-enerġija. Il-Prim Ministru qal li mhu ħajħalli lil ħadd iħammeġ il-kredibilità ta' dan il-Gvern. Dak illi maħniex ħanħallu aħna huwa illi dan ix-xogħol li qed jagħmel dan il-Gvern jiġi minsus minn min jipprova iħammeġ lil dan il-Gvern u ma ħanħalli lil ħadd illi jipprova iħammeġ lil dan il-Gvern.